Il-Gvern dejjem ipprova jgħat l-impressjoni li d-deċiżjoni biex jaqta 40 miljon euro mill budget ippreżentat f'Novembru li għadda ħada jeddu. Imma t-tweġiba parlamentari tal-Kummissarju Ewropew Oli Ren għal mistoqsija tal-Ewro Parlamentari Laburista Edward Cicluna turi l-istorja kienet motiħor. Il-Kummissjoni Ewropea kkonfermat li qabel il-Budget kienet t-ġawessit l-Gvern Malti darbtejn li deficit kien ser ikun aktar mill-li mistenni. Dana fil-bidu ta' novembru il-Komissjoni it-tajt il-li il-proġettazzjoni n-nifisa kien warning l gvern illi li il-deficit mux bis ma jinziċ ma sibda tijela jibqa tijela. U dan sintendi il-gvern maħadux u l-Komissjoni mbaħt bata titra formali fej it-titlop li l-budget li sej prezent l-gvern għandu jkun konvinċenti illi saddan sej kun konsistenti mal l-weda li wa għadda taħt il 3 fil-mija. Kim biss wara t u laħħar t fil-bidu tajannar li l-gvern kien kostre t-teħab t naqis ta' 40 miljon euro. U issa l-komissjoni it-tajdinna li wara l-budget sintendi behind closed doors saru diskussjonit bilaterali ma nafux imma nistgħu nimmaġinaw ingħata warning ieħor dan, b'riżultat tiegħu li dan bat il-Gvern ħabbar dal ta' 40 miljuni sfortunatament spiċċaw fuq il-familji fil-saħħa u l-iktar nies vulnerabbli. Fost l-Aġenziji li ntlaqtu mill-qtuħ 40 miljuni euro kien l-appoġġ, is-sapport u s-setqa li jipprovdu servizz għal ħarsin tat-tfal u appoġġ għal vittmi ta' violenza domestika. Edward ċeklu l tem jajt li 40 miljon euro min nefqa tal-gvern seta jiġi evitat kiku l-ministru Tonio Fenek ibbaza l-budget fuq id-bassir ekonomiku kredibli tal-kommissjoni u mux fuq id-bassir ottimista zzejiet tijaw stess.